Inħossi li din l-esperjenza kienet tajnuna kbira biex insir dejjem aktar mara konfidenti. Dawn kienu l-ewwel reazzjonijiet li tatna l-modella Julia Incluit mar ritorn tagħha f'pajjiżna wara li ġiet ikklassifikata mal-aqwa 12 minn fost 120 pajjiż li pparteċipaw fil-konkors Miss Universe. Hi ddeskriviet l-esperjenza tagħha f'Miss Universe bħala waħda sabiħa u pożittiva li se tibqa' magħha għal ħajjitha kollha. Ma' Net News, Julia Incluit waslet ukoll messaġġ ta' kuraġġ u pożittività, speċjalment li żgħażagħ li jixtiequ jimxu fuq il-passi tagħha u fissret kif anke hi għaddiet minn sfidi illi sawruha fil-persuna li hi llum. Jiena meta kont iżgħar kelli ħafna momenti fej ħassejtni ansjuża, kelli anke episodji ta' depressjoni u issa mara konfidenti. Inħossni li nbdilt ħafna għall-aħjar u għalhekk nixtieq ngħid dawk iż-żgħażagħ kollha, in-nisa, s-subien, il-kulħadd li jekk għandkom xi ħaġa ġo moħħkom xi xewqa, ibqgħu istinkaw għaliha, never give up, your dreams can become a reality. Dan ir-riżultat illi kisbet Julia Incluit kien l-aqwa li qatt kisbet Malta fil-konkors ta' Miss Universe fl-aħħar 74 sena.